huwa evidenti li dak li aħna għandna mhumiex biss xi ftit jew ħafna proposti fl-ajru, mhumiex catchphrases ta' xi 1000 jew 500 jew 800, mhux kemm għandek ammonti ta' proposti l-importanti, imma kemm għandek viżjoni. Kemm dawk il-proposti huma maqudin f'katina li permezz tagħha jien konvint li b'alleanza miegħek nistgħu l dal-pajjiż għal darb'oħra inġibuh pajjiż aħjar, b'ambjent aħjar, kuntat fibra soċjali aħjar imma wkoll li jkollna governanza aħjar. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta f'konferenza tal-aħbarijiet kompla jippreżenta aktar proposti tal-Partit Nazzjonalista din id-darba b'enfasi fuq uħud mill-miżuri tal-programm elettorali li jiffukaw fuq temi ta' importanza kbira għal poplu Malti Wawċi. Bernard Grech spjega kif gvern ġdid nazzjonalista se jindirizza l-faqar minn eruqu u mhux se jħalli l-impatt tal-olli tal-ħajja jibqa' jkun wieħed devastanti. Bernard Grech wiegħed li gvern immexxi minnu mhux ser jibqa' ċas quddiem din il-pjaga. Gvern nazzjonalista se jibni sistema ta' tassazzjoni ġusta bbażata fuq prinċipji li jinċentivaw aktar investiment. Biex jinċentiva aktar investiment, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi tnaqqis fit-taxxi tan-negozji li jkunu konformi ma' ESG għal 15% fuq l-ewwel 500,000 profit. Bernard Grech jitkellem ukoll dwar min jispiċċa mingħajr xogħol fejn spjega kif gvern immexxi minnu ser jagħti benefiċċju ekwivalenti għal paga minima għal 12-il xahar biex ħadd ma jibqa' lura. Il-Partit Nazzjonalista se jniedi skema ta' appoġġ għal ħaddiema u self-employed li jkollhom jifqu mix-xogħol minħabba mart serju permezz ta' krediti u appoġġ personalizzat ta' terapija. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet, Bernard Grech iffoka wkoll fuq proposti ambjentali u l-iżvilupp sostenibbli ta' pajjiżna permezz tal-iffurmar ta' alleanza b'saħħitha ma' dawk kollha li għandhom għal qalbhom l-ambjent. Aħna rridu, aħna lesti u aħna determinati li niffurmaw alleanza u x'inhu l-kulur tiegħek. Jekk inti trid l-ambjent ta' pajjiżek jimxi l qudiem, m'għandikx differenza x'inhu l-kulur tiegħek għalija. Hemmhekk miegħek jiena lest u rrid u determinat li nibni alleanza. Il-Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista kull sena se jbiddel 50,000 metru kwadru ta' art pubblika f'art ODZ. Dan fil-waqt li biex din tiġi mill-ġdid art li tista' tiġi żviluppata, irid ikun hemm vot ta' 2/3 tal-Parlament. Aħna rridu inħarsu bis-serjetà lill-poplu tagħna, il-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-ġenerazzjonijiet li qegħdin ngħixu llum imma wkoll tal-ġenerazzjonijiet li jmiss. Il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed ukoll li se jibda jindirizza l-konċessjoni ta' traffiku u jnaqqas vetturi li jaħdmu bil-fuel billi jagħti qotja ta' 10,000 euro biex jgħin persuni jneħħu l-vettura l-qadima tagħhom li taħdem bil-fuel. Hekk, flimkien, din l-alleanza rrid noħolqu magħkom, din l-alleanza rrid nibni magħkom biex verament nibnu pajjiż aħjar flimkien. Kollha proposti li kif stqar Bernard Grech huma iffokati fuq il-kwalità tal-ħajja u l-mod kif ngħixu b'mod bilanċjat fejn kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Il-bidla kbira tibda mit-tibdil iż-żgħar li kull wieħed u waħda minna lest illi jagħmel. Iżda mbagħad neħtieġu gvern li jfassal u jwettaq politika li tiżgura li l-bidla li jagħmel kulħadd, kull ċittadin u anke int ma tkunx saret għal xejn. Anzi, tissarraf f'kisbiet kbar għal pajjiż kollu. Kien Kutajjar, Net News.